Il-Prim Ministru Robert Abela mhux lest illi jagħmel apoloġija mal-poplu Malti u Għawċi wara li tul din l-aħħar sena kemm il-darba webbel lin-nies bl-idea li pajjiżna jinsab fuq l-adba tan-normalità. Ar minn hekk lura f'Mejju kien saħaq li l-COVID-19 kien warajna. Meta mistoqsim il-ġurnalisti Robert Abela naqas milli jerfa' r-responsabbiltà politika jew saħansitra jagħmel apoloġija għad-diskors irresponsabbli tiegħu. Lest tagħti apoloġija, Prim Ministru. Ma weġibtnix fuq l-apoloġija. Naħseb weġibtek, ma nafx kemm il-darba weġibtek qabel illum dwarha. Ma tantx qatt ma weġibtek kemm il-darba. Jiġifieri meta qed il-COVID warajna, Prim Ministru, fuq bażi xjentifika kienet għax qed il-poplu biex imur jom pratikament. Dak kien il-kuntest li tkellim dwaru f'Mejju li għadda? Fid-dawl taż-żieda qawwija ta' każi ġodda ta' COVID-19, l-erba' filgħaxija l-Prim Ministru Robert Abela qal illi ma jħossx illi għandu jsejjaħ emerġenza nazzjonali tas-saħħa pubblika. L-eħfef ħaġa llum tkun illi nixħtu ir-responsabbiltà kollha fuq is-Supretendent tas-saħħa pubblika. Maħniex lesti li nagħmlu hekk. Minflok tul konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja fejn kien akkumpanjat ukoll mill-Professur Charmin Gawci, deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern, Robert Abela dawwar il-kanuni fuq in-nies. F'mument li l-poplu jibda jgħajjam il-fatt li ilu 12-il xahar b'restrizzjonijiet. Dan kollu seħ wara li l-Gżejjer Maltin partikolarment l-isptarijiet tal-pajjiż spiċċaw arkobtehom b'mewġa ta' każi tal-varjant Brittaniku illi qed jgħott aktar minn 60% tal-każi ġodda rreġistrati fl-aħħar jiem. Minkejja twissijiet kollha tal-esperti mediċi fejn fl-aħħar xhur appellaw għall-attenzjoni tal-Gvern ta' Robert Abela biex jilqal din il-firxa minn Renju Unit, għall-darbohra Abela sostna li huwa jinsab gburi. Il-verità hi li issa Abela minn normalità li wiegħed li ser tibda f'Marzu reġġa l-arloġġ lura l-bħallum sena bi Chris Fern jerġa' jappella li kemm jista' jkun il-poplu jrid jaqta' il-kuntatt soċjali. Lejja li tħoss ħafna nies jispjega n-numri illi qed ikollna f'Malta. Tifhem illi l-għajja ta' 12-il xahar mill-miżuri teffettwa lill-poplu kollu fl-aħħar. Il-miżuri identiċi għal dawk ta' senilu ser jibqgħu fis-seħħ sal-11 ta' April bl-iskejjel illi minn nhar it-tnejn flimkien mal-qbija tal-istituzzjonijiet edukattivi oħra ser ikunu qed jingħalqu, inkluż childcare. Dan fil-waqt illi ġie mħabbar illi ser ikunu qed jingħalqu l-ħwienet li jipprovdu servizzi mhux essenzjali fosthom ħwienet tal-ħwejjeġ, ġojellerija, fwieħa tal-ħjata, souvenir shops, tal-amara, tal-fajjenza, kif ukoll hairdressers, barbiera, tattoo parlors u studios ta' sbuħija. Mill-ħamis 11 ta' Marzu ser tieqaf għal xahar kull attività sportiva bil-Premier Malti sospis, kif ukoll it-tiġijiet u l-attivitajiet reliġjużi għajr għal qudiesa tal-funeral u ċelebrazzjoni ta' żwieġ mingħajr qudiesa. Naf il-waqt li l-ivvjaġġar lejn Għawdex ser ikun limitat biss għal moviment essenzjali u għal min għandu proprjetà, fil-waqt li l-limitu ta' gruppi ta' ġemgħa nies ser ikun qed jinżel minn 6 għal 4. Il-Prim Ministru insista illi il-miżuri jiddaħħlu skont il-ħtieġa. Kull persuna, kull ċittadin tifhem illi anka forsi dak li mhux miktub bl-iswed fuq l-abjad wieħed għandu juża r-responsabilità personali tiegħu u fejn jista' jaqta' l-kuntatt soċjali. Ammissjoni illi il-Gvern ta' Robert Abela tul din is-sena falla milli jindirizza b'konvinzjoni din il-pandemija.